Neżerġita id-dritt tas-silenzju. Dan huwa l-kliem li l-issen Karl Cini magħruf għall-irwol tiegħu fit-tmexxija tal-kumpanija Nexia BT kif der quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn lanqas wieġeb domandi sempliċi bħal jekk jismux Karl Cini u jekk kienx direttur ta' Nexia BT. Cini flimkien ma' Brian Tonna jaffaċċja akkużi ta' ħasil ta' flus u falsifikazzjoni ta' dokumenti fost akkużi oħra marbuta mal-inkjesti fuq allegata korruzzjoni minn Keith Kembri. L-ex-Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, Tonna u Cini kienu waqfu kumpanija fil-Panama l-Konrad Mizzi u Keith Kembri u kumpanija oħra bl-isem ta' E-Grant. Mistoqsi mit-chairperson tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Derin Karabot jekk jistax jeskludi li fondi pubbliċi spiċċaw fil-kumpanija ta' Konrad Mizzi u Keith Kembri, Karl Cini tenna li se jkun qed jeżerċita id-dritt tas-silenzju. Inti tista' teskludi bħala direttur ta' Nexia BT li ġiet inkarigata sabiex tokkupa diversi pożizzjonijiet fl-Evaluations Committee bħala Nexia BT illi kif ir-riżulta mixxi qudiem il-PAC għamiltu xogħol privatament tal-ex Ministru Konrad Mizzi u kif ukoll għall-ex Chief of Staff Keith Kembri. Tista' teskludi b'kwalunkwe mod illi fondi pubbliċi spiċċaw fil-kumpaniji ta' Konrad Mizzi u Keith Kembri? Neżerċita dritt ta' silenzju. Kien għalhekk li aktar tard id-deputat Derin Karabot talab il-Speaker biex jagħti ruling dwar każijiet bħal dawn fejn xut jażel li ma jwieġebx. Intant waqt il-PAC id-deputat Nazzjonalista David Aġus saqsa jekk Karl Cini jistax jgħaddi kull dokument li għandha Nexia BT dwar Electrogas u li ħadem fuqhom Cini biex xut ikompli bir-retorika li ma jwieġibx u li se jżomm is-silenzju. F'domanda li saqsa d-deputat Graham Bencini dwar jekk kienx interrogat biss mill-Pulizija fir-rigward tal-kuntratt tal-Electrogas, Cini mill-ġdid ma weġibx. Mistoqsi jekk qatt tkellem ma' Brian Tonna dwar l-iskandlu tal-Electrogas u dwar kif sar jaf l-ex Ministru Konrad Mizzi u l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Kembri, Cini ukoll għażel li ma jweġibx. Il-PAC jessokta nhar it-tlieta li ġej meta se jkun qed jintalab biex jitla' jixed l-avukat Aaron Mifsud Bonnici.